u knowing him huwa l-persuna eżatta għal dak li qegħdin ngħixu llum bħala Knisja. Il-fema ta' Patri Rafael Abdillah dwar il-Papa Leon 14. L-10 snin li għamel il-missjoni fl-Alġerija laqgħu aktar mill-qrib ma' Robert Francis Prevost li dak iż-żmien kien il-Priur ġenerali tal-Agostinjani. Fl-2002 Patri Rafael intbat fil-belt ta' Annaba, il-post fejn Sant Wistin serva bħala isqof u miet. Ta' Patri Rafael kienet esperjenza fi żmien diffiċli f'dan il-pajjiż Musulman minħabba s-sigurtà tal-patrijiet. F'dan l-isfond Patri Rafael jgħid li bħala l-kbir tal-ordni Prevost kien iżomm kuntatt regolari miegħu b'telefonati, iżda mhux biss. Sabiħa kienet ukoll il-preżenza tiegħu fostna ġewwa l-Alġerija meta f'mumenti diffiċli li konna għaddejjin minnhom, mhux biss aħna l-Agostinjani imma anke aħna bħala Knisja li kien ġiew għal xi ġranet għex magħna fl-istess kunvent. Jiddeskrivih bħala bniedem kwiet, intelligenti, li jisma' ta' ftit irqat u jaqra ħafna. L-akbar żmien ta' sfida għal Patri Rafael seħħ meta kien waħdu bħala patri għaliex l-awtoritajiet waqfu l-permessi biex saċerdoti u reliġjużi jidħlu l-Alġerija. Li kienet tagħtini l-kuraġġ hija propjament il-preokkupazzjoni tiegħu fuqi personalment. U wkoll fuq il-preżenza tagħna l-Agostinjani ġewwa l-Alġerija. Għaliex kien jaf u konna nafu li jekk jiġi l-każ li jiena nitlaq allura il-missjoni tispiċċa. Hawnhekk daħal fix-xena Manuel, ħu Patri Rafael. Il-ġeneral, dak iż-żmien il-ġeneral illum huwa il-Papa Leon 14, kien offrili illi jiena nibda nitla' meta nkun liberu, meta nkun nista' u nitla' hemmhekk dejn ħija biex almenu ħija ma jkunx waħdu biex inkun almenu ta' sosten, ta' kuraġġ. Manuel qal li Prevost offrilu biex meta jieqaf Ruma fi triqtu għall-Alġerija u lura joqgħod fil-Kurja Ġenerali tal-Agostinjani. Hawnhekk iltaqa' miegħu ta' spiss. Jinteressah 100% mhux apparti il-missjoni ma anke mill-preżenza mill-persuna ta' ħija fl-Alġerija. Kienet ta' sorpriża għal familja Abdillah li meta Patri Rafael iċċelebra l-25 anniversarju mill-ordinazzjoni saċerdotali, fl-2010 Robert Francis Prevost ġie għall rieda biex ikun preżenti għal qudiesa ta' Rat il-Ħajr li saret iż-Żurrieq.